Kien b'dan il-mod li nata bidu għal-Festival Kulturali Żigużajk is-sibt filgħodu fi Pjazza La Vallet fil-Belt Valletta. L-irwol ta' dan il-Festival ta' Arti Atfal u Żgħażagħ huwa li jippromovi u jindukra ġenerazzjoni kreattiva lejn Valletta 2018 bilan li l-kapitali ta' pajjiżna ma tiqpax mużew iżda tinbidel f'ċentru kulturali kontemporanju. L-arti kontemporanja tidher l-aktar fil-monumenti li hemm fil-Belt Valletta. Reazzjonijiet imħalta dwar il-mod kif il-Grammastru La Vallet imbidel b'mod artistiku f'wieħed modern. Hemm min jaqbel u min ma jaqbilx dwar dan, iżda d-direttur artistiku Toni Attart jgħidilna li din hija triq il-quddiem lejn kultura kontemporanja. Din hija tnedija ta' Żigużajk, il-Festival Internazzjonali għat-tfal u Żgħażagħ. U din is-sena it-tema tagħna hija li nħarsu lejn il-Belt Barokka b'lenti kontemporanja. Ġifieri li għamilna hawnhekk huwa żewġ designers interpretaw l-istatwa tal-La Vallet kieku dan kellu jkun żagħżugħ illum il-ġurnata. U naħseb dak il-ħsieb huwa importanti li t-tfal u Żgħażagħ tagħna u anke l-għalliema u l-ġenituri bdew jaraw li l-Belt Barokka mhijiex hemm bħala mużew biss, imma belt li n-nies jgħixu fiha u allura tilqa' wkoll l-espressjonijiet kontemporanji tal-lum il-ġurnata. F'din l-attività ħadu sehem numru ta' Żgħażagħ li taw spettaklu permezz ta' skateboarding u breakdance. Dan il-festival qed isir b'għajnuna tal-Gvern u se jara l-bidu tiegħu fit-18 sal-24 ta' Novembru fil-Belt Valletta. Fost dawk preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm is-segretarju parlamentari Stefan Bontempo li stqar li huma biss 13% ta' dawk iż-żgħażagħ li jieħdu sehem f'attivitajiet kulturali u għalhekk li l-Gvern se jeqpa impenjat li jżid il-parteċipazzjoni fost iż-żgħażagħ.